Grupp ta' mexxejja Ewropej fosthom il-Prim Ministru Robert Abela kellhom diskussjoni fi Vienna f'konsultazzjoni dwar l-aġenda strateġika li biha l-imsieħba fl-Unjoni Ewropea jaraw kif ikunu aktar effettivi fit-twettiq tal-prijoritajiet tagħhom. Ma' TVM News il-Prim Ministru Abela qal li d-diskussjoni li saret fil-Kanċellerija Federali daret fuq l-immigrazzjoni regolari fejn Malta saħqet kif taħdem favur il-bilanċ importanti bejn li jiġu salvati l-ħajjiet u li jkun protett l-interess nazzjonali. Il-Prim Ministru Abela qal li din mhijiex sfida faċli. Ma kienx hekk fl-2020, fl-2020 meta kont nitkellem dwar is-suġġett tal-immigrazzjoni regolari kważi ħadd ma kien jisma'. Illum il-ġurnata kifet ħadet il-parti l-kbira tad-diskussjoni għax bit-tensjonijiet li qegħdin jiġru fosthom dawk fil-Lvant Nofsani jew b'mod partikolari dawk fil-Lvant Nofsani hija sfida għal popli differenti minn naħat differenti tal-Unjoni Ewropea, imma stajna nirrakkuntaw ukoll il-mod tan delikat u sensittiv ta' kif ħdimna partikolarment ma' pajjiżi mill-Afrika ta' fuq. Id-diskussjoni fi Vienna trattat ukoll is-suq komuni u l-Prim Ministru aċċenna fuq ir-realtà ta' Malta u l-importanza tal-industrija marittima. Spjegajt hemmhekk kif il-maritime traffic f'pajjiżna, l-industrija marittima b'mod ġenerali, hija lifeline għal pajjiżna. Jiġifieri aħna nġibu il-provvisti tal-enerġija, il-gass naturali li nużaw fil-produzzjoni tal-enerġija bil-baħar. Ftit jifhmu għadik imma hija realtà ta' pajjiżna, dak kollu li nikkonsmaw jew kważi dak kollu li nikkonsmaw f'pajjiżna inġibuh permezz tal-bastimenti. U allura hemmhekk li tħaddit ukoll dwar ir-regoli tal-ITS. Kemm forsi dawn huma inġusti biex inżommu l-kompetittività Ewropea. Tagħmel sens li qed nitilfu l-kompetittività Ewropea biex igawdu minnha portijiet fl-Afrika ta' fuq. L-aġenda strateġika tiġi finalizzata fis-summit tal-mexxej Ewropej f'Ġunju biex titwettaq fil-5 snin ta' wara. Il-Prim Ministru Abela qal li dan juri l-importanza tal-partiċipazzjoni tal-popli Ewropej bil-vot tagħhom fit-8 ta' Ġunju biex ikunu huma stess li jissiġillaw id-direzzjoni li se tieħu l-Unjoni Ewropea. Domanda oħra li qajjimt madwar il-mejda llum semmejt ukoll il-pożizzjoni tal-bdiewa hemmhekk ukoll saqsejt id-domanda jekk ir-regolamentazzjoni li torbot lill-bdiewa tagħna twassalx għal suq inqas kompetittiv minn dak li ġej minn pajjiżi oħrajn u jekk wieħed irid jara jekk għandu xi rrevedi regolamentazzjoni jekk hix żejda jew le dan huma t-tip ta' domandi li l-poplu jrid jindirizza fit-8 ta' Ġunju u għalhekk ukoll għażla daqstant importanti ċertament illu wassal pożizzjoni ta' Prim Ministru li l-interess ewlieni tiegħu huwa dak tal-poplu Malti Woċi. Fil-laqgħa fi Vienna ħadu sem ukoll il-Prim Ministri tad-Danimarka, Ċipru u Slovenja flimkien mal-Kanċillier Awstrijak Karl Nehammer u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel.